Vera napprezza meta tħallu l-comments għara taħsbu għara xieħli għandi stickers. Tonfoħ ġewċija. Tikkapitalizza fuq il-fat li n-nisa dajjem l-għadem Mela, hello, qabel ma taraw dal-video, jena lija il-ġurnata spiċċat, imma il-għada so għalikom jiġi il-lum, ħanamel Q&A, so nistaqsuni l-mistoqsijiet u jenu jieġeb. Fuq anything, fuq xtridu saqsuni li tridu, probably ħafna mill-mistoqsijiet ħajkunu fuq relocation u moving abroad, u meta jħorġu l-video ħankun għadni ma bdejx nifilmjaħ. So jekk għandkom xi mistoqsijiet, please ħallhom fil-comments, ħalli nkun nista' narahom u nwiġibhom fil-video li ħataraw intom għada. Okay, tistgħu taraw il-video issa. Bonġu, illum l-erba, so dak fisser work from home, ġaħet naħseb fil-video tal-biraħ. Oh my god, kem irqad tal-lejl, irqad 10 sigħat u nofs mux bitċajt. Irqad xi 10 tfejt jekk le għazbis rajt. Batin fajt leħi għandi bżon norqod. Għamil tal-armar ġis-seba, ġeja, slept through it. Kelli vera bżon namma. Ħanibda nesti għaxxol. Pala sadda u nofs ma meta nqum dejjem nagħmel xi sigħa sakemm ikxli niġi naħsel żnien, naħsel wiċċi. Thankfully ħabba li l-biraħ kont vera productive ix-xogħol. Dak ifisser li llum nista' nħodha naqra iktar easy x'issa peress li waiting for feedback fuq l-affarijiet li għamilt. Hekk I can be a bit more calm illum. So illum għandna ħafna x'nagħmlu wkoll. Irrid nieħu l-affarijiet ta' Vinted, ġew il-pakkett wieħed li għandi li jurejtkom, irrid niġbor package ta' Vinted ma tnurikom x'ġibt. Vera ħadd tkun meta nurikom x'ġibt. U nixtieq immur second hand store u għandi ħafna affarijiet li jiena li rrid nitfa' fuq Vinted u li ngħid xi 3 weeks u għadni ma tfajtx kollox. So naħseb illum nipprova nħu xi ritratti u nitfaħħom għax għandi bżonn neħles mill-affarijiet għax nkella ħajbqgħu hemmhekk. Dan apparti x-xogħol ovvjament. Mehem, ħanibda naħsel wiċċi u nlesti għall-ġurnata. Hello, nies. L-estate xogħol u rrid naġel għax ħajalaq li il-pick-up point u drop-off point insomma ta' Vinted għax kifet dal-għodu irrid nimmur nimposta xi ħaġa li beħħejt jien u irrid immur niġbor xi ħaġa li xtrajt. Għandi xari vera maħmuġ imma it's fine x'llum ħaniġri l-ġim u mbagħad naħslu. Tiftaħ kull darba fil-vlogs qedtilkom li kont qed infittex ġakketta, puffer jacket. Kont xtrajta. Dini minn Stradivarius vera komda, vera s-saxħan, pero li għanda peress li beġ vera titħammex malajru għandi feeling ħammitxa ħabba r-rota wek u il-ninejt rrit naħsela imma mux insib ħin għax ovvjament nkun irrit nilbisa u nkun xirrida id-duma tinxef. Bħalissa qed nistenna il-video jasparta ħalli nitfa' għalix id-dum naqra processing fuq YouTube biex jiġi HD. Wara, nixtieq immur second hand store, nispera nixxieli imma għax jalaq fil-5 u nispera li nlaħħaq. Ħanistenna l-video malajr u immorru. Il-Bart. Madonna. Hello, wasalt lura u ħanam il-snack. So, wara li għamil il-snack, niftu il-pakket ta' Vinted. Second hand store speċiet ma morċ, għax kien hemm ħafna nies il-pick-up point, ma laħħaġ mort. Però meta kont qed nistenna qatt noqgħod naqra l-comments li ħallejtu li fuq il-videos, għax kont għadni rajthom u ġibthom, għax mhux qed tkolli ċans. Bħalissa peress li qed nitfa' video kuljum u l-qed sejn jieħu naqra ħin. Replying to comments bħalissa waqgħet naqra fil-ġemp. Però vera ħadd gost naqrom, vera napprezza meta tħallu li l-comments ara taħsbu li it goes unnoticed because it doesn't. Għadni ma waġibtomx kollha to be honest għax ma laħħaqx għax qiegħda xi 4 videos jew 5 behind. Meħessa nkompli wara u to be honest għadni qed nagħmel thumbnail u ħarna ġellax il-video dat imur live. U rridu morru l-ġim u koll in the meantime. Imma ħanamel snack, ħanurikom x'ħanamel ta'. Nafx ġili jurejtu dal-snack, ma bażikament nagħmel dal-crackers tal-fiber. U nagħmel il-cottage cheese fuqhom, nuża cottage cheese light għax cottage cheese huwa very high in protein.
Mbagħad qabel kont nagħmel meta kienet in season ħawħa flax seeds u naqasel imma persi mhux in season bħalissa ġesset nagħmel ġam għax inħoss li vera jmur mal-cottage cheese u nagħmel ftit żgħira ġifieri naf li fih naqra zokkor imma cottage cheese waħdu mhux daqshekk tajjeb tibbi forsi tagħmlu ma' xi ħaġa insomma u anke boring tiklu waħdu. Nieħa nagħmel. Anyways, għamilt naqa misħun bil-ginger u lasol ukoll. Għaliex qed inħoss li m'għaddilix sew mill-aħħar darba, so trying to take some precautions. Dal-jumej erġajt qomt nissoffja naqra u matul il-lejl qomt nisol qajjem til-Daniel ukoll. U xi ħaġa oħra li rrid nagħmel illum hija li nnaddaf dil-kitla. Dil-kitla vera trabbi ġebla magħha. Kull xahar tiġi hekk naħseb. Kont fittixt online kif u tittamilla il-ħall fiha. U naqa' proċess għax tittoqgħod imbagħad tneħħi r-riħa u t-toma tal-ħall tallija xi 4 darbiet infila. Mela nkompli niekol u mbagħad nkellimkom u nurikom l-affarijiet li xajt minn Vinted. Jgħal niftħuhom. So, tiftakru meta morna ma' Strict u tħallna f'dak il-bookstore u għedt aħjar ma nixtri xejn kotba għax ġandi ħafna x'naqra. Jiena ma nistax nidħol f'bookstore, ma tmar nidħol f'bookstore. Inkun rrid nixtri kodba u tħadd fuq Vinted insomma u bdejt infittex ktieb li xtaqt nixtri u spiċċajt xtrajt 4 kodba. 3 minnhom xtrajthom f'daqqa mill-istess seller għax meta tixtri multiple books mill-istess seller tifranka fuq shipping u fuq ikollok bundle discount ukoll. U liħor actually xtrajtu, ħanġbim qasu ħaq nibda niftaħ. U liħor xtrajtu mill-account toħti, għax uħti kif kontet edha Erasmus Madrid u insomma dil-ġimgħa titla' tmur lura Malta, imma battu għandha għax kien shipping b'xejn għax meta tagħmel Vinted account għall-ewwel darba ikollok shipping b'xejn u frankajt ix-shipping u ħadtu għastemnu dak il-ktieb, ħadtu 280. Ktieb 280 ta' u bażikament dak il-ktieb li ġibt minn toħti huwa l-istess author ta' one of my favorite books, tipo top book da, thriller mystery. Insomma, u daw jekk kienu xi niftħu. Għandna kemm il-packagġjatu antibiotiku di. Għalejt. Ixi Leon dil-bookmarks ukoll. Għandi daw it-tlet kodba. Kemm il-packagġjatom sew di. Ara xieħlew għandi stickers. Ara qatt ma kelli Vinted seller jagħmel li hekk. Sa niffollow jadi fuq insegwija fuq Vinted. Books Entity. Oh my god, kemm huma sbieħ. My weekend is booked. Lallu xieħlew. Sena fejn waħlu. So jiena xtaqt dan il-lallu da brand new madonna. Asqak ma qratu naħseb. So jiena xtaqt dan. So kif rajtu f'dak il-video ta' Strict, jiena toġobni ħafna Seliruni bħala author għax vera tikteb sabiħ. U insomma, rrid nixtri da, sa rrid nixtri intermezzo wkoll il-tip il-ġdid tagħha. Ir-riħa ta' kodba ġodda. Lallu, it's not even creased, kemm inħobb. Perċi good condition. By the way, daw it-tlieta xtrajthom 12 euro taħt li tal-jumma. Dak. Imbagħad dejt nara x'għandha jiena x'jekk tixtri ħafna kodba, ikollok discount u xtrajt da. Finlay Donovan is Killing It. U dan huwa murder mystery wkoll. Again, kif qed jiena nħobb naqra ħafna murder, thriller, crime u hekk. U last one, so probably tafu minnu Stephen King, imma jiena qatt ma qrajt ktieb ta' Stephen King. U kellha dan ukoll. U I was intrigued u għedt nixtriħ. Datu bjors ma nafux xinu għanqas, just xrajtu għax ta' Stephen King biex ngħid ħanipprova naqra ktib tiegħu peress li kien tibhom fil-bundle. Imma fuq wara u miktub one of the greatest thrillers ever written. U tajjeb għax jiena ħadd naqra thrillers. U dan cool, da bażikament, da xtaqt nara fuq xinu għax bdejt nibża li ma jġobniex għax da series. So issa jekk jġobni l-ktib nixtri l-oħrajn. Da bażikament fuq author, so il-main character hija author, u sabba l-ktib jibda li tkun qed tiddiskuti plot ġdida l-ktib tagħha li huwa murder, il-ġan huwa murder ukoll u someone overhears her fil-cafe u jaħseb li hija killer, like killer as in
li people hire to kill people wek. U she hires her to kill her husband minna li ħaġek. So vera excited biex naqra dan. U again, illi ma naqra series li it hooks me, għax data Good Girls Guide, it doesn't hook me as much as I thought it would. Those are my new books, vera eċitata. Iktib il-ħor li xtrajt, nisejt iżat xismu, ħanġib il-mobile. Danu. The Devil and the Dark Water ta' Stuart Turton. U għadan. Teħnjil! Inħallija ta' fil-video. Kontent nitkellem. Da l-author Stuart Turton kiteb The Seven Deaths of Evelyn Hardcastle li issa nitfa' ritratt tal-kavera u hekk. U dak wieħed minn l-isbaħ kodba li qatt rajt murder mystery naħseb murder mystery. U thriller ukoll u vera miktub tajjeb, il-plot vera tajba. So if you're looking for a good book, I'd suggest that. Hello. Tonfoħġu ċija. Insomma, these are my new books kemm nħu għos xommom. Ħeriħa. Dak tib ġdid, ġdid fjamant. Għazqaratu. Imma l-spine nix broken, labda minnom. Da, forsi ħarira zaħira. Għandu għawek nikul. Imqabbeċ, dile, kol vjuro, tlet kodba. Bħal ma kienu jamlu mata, ftakar? Kienu jamlu dik il-tracer Ma daw second handu. ta' 3 euro. Dak rrit immur Malta. Dak kważi naħseb kull weekend ikun hemm. Ija ġodda, imma second hand ġifieri aħjar x'qed nagħmel ħaġa tajba, mhux qed nixxi kodba second hand. Imma dak xorta rrit immur ta' Malta. Il-bookstore sa ngħid il-loħti toħodni għax aħna tkun it-taxi driver meta niżlu Malta. Hello, so għadna kif ġejjin mill-ġimgħa ħanet ħasel. Però qabel ma nitħol ħasel, rrid naqsam magħkom shampoo conditioner li qed nuża biex naħsel xari. Issa nispjegalkom għadha sekonda. So tiftakru darba fil-vlog saqsejt għall-opinjonijiet ta' kif nirranġa l-fatt li xari ikun friżi ħafna wara li nsuq ir-rota, wara li nħorġ mid-dar, insomma, bażikament għax hawnhekk ikunu ħafna umdità bħal Malta. U viewer kienet batet li Instagram, insomma, di nafu wkoll, nafu through Instagram, imma tal-videos ukoll. U issuġġeriet li nuża daw tal-Kerastase u mhux irħas, naħseb daw tnejn 55 euro, ġifieri not the cheapest shampoo conditioner, imma illallu I'm so glad li investejt fihom għax jiena kont nixtieq cheap conditioner għax xi kultant ma tantx nemmen li the more expensive products vera huma aħjar. Għax the beauty industry just vera tikkapitalizza fuq il-fatt li n-nisa vera jimpurtu minn dal-affarijiet u hekk u xi kultant ikun naqgħek against buying expensive products imma l-allu vera xi jagħmlu differenza u xari ma nafx indunajtux fil-videos li tfajda l-aħħar rari qed ikun friżi. Ġifieri anke meta ħalli naturali qed ikun quite alright. So għal min għandu l-istess problema, these are a good option. Kont qed nikkonsidra l-keratin ukoll to be honest, imma il-fatt li tittoppja every now and then, terġa' tmur tagħmlu like every 6 months, ma nafx, jew every 3 months, u jien naħsel ħafna xari u plus jogħġobni l-fatt li nkun nista' nagħmlu nokli xi kultant. Again, jiena ma tantx jiena high maintenance, so dal-affarijiet x'klan nipprova nevithom, imma it's a good option għax il-fatt li mbagħad xari jkun quite manageable u kważi li x-xilħin kollu li jiena to be honest rajta ħafna mid-drabi li x'nagħmlu. Meħe, rrid naqsamakom dawk. Issa ħamar ħasem għax rrid imur insejjer. By the way, dan id-dinner tal-lejla
xej speċjali, din għamlu naħseb xi darba f'ġimgħatej. U kienet very easy to prep. Għax qabel ma bdejt vlogmas kont il-ħatrajt il-veggies kollha u qattajthom tfajthom fil-friża ħalli mbagħad meta niġi biex insajjarhom ma jkollix għalfejn qatta ħafna ħin nqatta' il-ħaxix u ċ-chicken u hekk għax anke l-chicken kont qattajtu cube. Meħem, that's my dinner, very healthy. Kull ma fih by the way zucchini bżar, basal u mushrooms u għamiltu l-kahun. Naħseb iktejda, kaġun, kahun, ma nafx. U chicken ukoll. Chicken imma għamiltu la paprika, Italian herbs u naqgħod chili u garlic għax il-kahun huma speċjali. Cheers. Hello nis, il-video tal-lum for a change ma kienx daqshekk eventful, so biex nagħmel xi ħaġa interessanti ħanarma il-Lego li qlajt jumej ilu jiġi issa. Monday. Ma nafx kemm għandu pieces, ħanara kemm għandu pieces. Ftit ta' l-lolu kemm ftit. 3 to 7. Da f'nofsija ħanlestih. Da bażikament il-Botanical Collection vera xtaqt affarijiet minnhom għandhom l-orchid vera sabiħa. Vera nixtieq ukoll issa rrid nara fejn ħanpoġġiha għax għandi fejn. Bye. Ciao. Ciao. Bye. Mela, Lego time. 2, 1, 1, 2, 3. U għanna il-ktib tal-Lego. Din ħatkun it-tieni Lego tas-sena. Insomma, jaf probably ikun xi time lapse da ieħor, ma tantx tkun interessanti għalikom. Ma tlaqna ħanibdew. Għas it-time jgħid, insomma, għandi l-nifilmja ma ħan it-time hawnhekk. Probably ilni xi 2 minutes għaddejja. Start. Nżidu xi 2 minutes. L-istejta ħanaħdem don't. Lallu. Don't. 3 kwarti. La. Okay, so actually la jenu la dan jimqatajna. My was closer, I guess. Ma dini l-esta. Vera sabiħa. Issa daw ma tittikawni għoddi ċaqalqu. Sibtum ħajkunu stabli. Rrit nara fiħan podġi issa. Tfajta għek mal-ponzjetta u l-pjanti l-oħrax. To be honest, ma tantx naf fej nista' nitfaħħa. Imma naħseb ġiet ħelwa. Anyways, jina ħanħallikom għaw għax jonqosni nidizja dal-video u to be honest asnaf nidizja xadda fil-għodu qabel xogħol u mar fis-sotta minn vlog għax kważi l-10. So grazzi tal-li klikjajtu u rajtu dal-video. Nispera li ħaddu gost terġgħu tqattaw ġurnata miegħi. Għada għandi event ta' xogħol ġurnata għax kemm ħajnexxi nifilmja. Però ħanamel Q&A għada fil-għaxija wara x-xogħol fuq anything f'ħajti, specifikament naħseb ħajkun ħafna mistoqsijiet fuq relocation u moving abroad. Jekk għandkom xi mistoqsijiet ħallhom fid-description għax meta jta dal-video nkun għadni l-event tax-xogħol, so probably nifilmjah lej 8-9. Ġa tkunu smajtuni ngħidha fil-bidu di, imma insomma. Again, grazzi ħafna u il-lejl it-tajjeb.